Il-Papa Franġisku iwaqqaf il-ħadd tal-kelma ta' Alla. L-ittra apostolika famla ta' motu propju Aperu et Illis, imxandra fit-30 ta' Settembru 2019, tistabbilixxi li t-tielet ħadd fi żmien ta' matul is-sena ikun iddedikat għaċ-ċelebrazzjoni, ir-riflessjoni u t-tixrid tal-kelma ta' Alla. Id-dokument ixxandar f'ġurnata sinifikanti. It-30 ta' Settembru hija l-festa ta' San Ġilormu li qaleb il-parti l-kbira tal-Bibja għal-Latin u li baqa' magħruf għal-vers tiegħu min ma jafx l-Iskrittura ma jafx lil Kristu. Din hija wkoll l-1600 sena minn mewtu. It-titlu tad-dokument u daqstant ieħor importanti. Huma l-kelmiet tal-ftuħ meħuda mill-Vanġelu ta' Luqa, fejn l-Evanġelista jiddeskrivi kif l-irxoxt der lid-dixxipli tiegħu u fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-Iskrittura. Tweġiba għal talbiet. Il-Papa Franġisku ifakkar fl-importanza mogħtija mill-Konċilju Vatikan it-Tieni lill-iskoperta mill-ġdid tal-Iskrittura fil-ħajja tal-Knisja. Jgħid li kiteb din l-ittra biex iwieġeb għat-talbiet ta' ħafna fidili mid-dinja kollha biex jiġi ċelebrat il-ħadd tal-kelma ta' Alla. Valur ekumeniku. Fil-motu propju, kelma li letteralment tfisser b'inizjattiva tiegħu, il-Papa jiddikjara t-tielet ħadd ta' matul is-sena għal kelma ta' Alla. U jgħid li din iżjed minn kombinazzjoni fi żmien. Iċ-ċelebrazzjoni għandha tifsira ekumenika għax l-Iskrittura mqazza turi lil min jagħti wieden għalija il-mixja li għandu jterraq biex jilħaq l-għaqda awtentika u b'saħħitha. B'ċerta solennità. Il-Papa Franġisku jistieden lill-komunitajiet lokali ifittxu modi kif jgħixu dan il-ħadd bħala jum solenni. Jissuġġerixxi li t-testi sagri jiġu intronizzati biex il-ġemma tista' tara b'mod ċar il-valur normattiv li għandha l-kelma ta' Alla. Jisħaq fuq ix-xandir tal-kelma fejn allura jixraq li s-saċerdot jadatta l-omelija biex jixħed dawl fuq il-qadi tal-kelma ta' Alla. Dakinhar ukoll jista' jingħata il-Ministeru tal-Lettorat. Il-kappellani jistgħu jsibu modi kif aqasmu l-Bibja jew xi ktieb tagħha lill-ġemgħa kollha ħalli jafsu aktar fuq l-importanza li jissoktaw fil-ħajja ta' kuljum il-qari, l-approfondiment u t-talb bl-Iskrittura mqazza, b'riferiment partikulari għall-Lectio Divina. Il-Bibja hija għal kulħadd. Il-Bibja mhix għal xi ftit ipprivileġġjati, jissokta jgħid Franġisku, hi tal-poplu imlaqqa biex jismagħha u li f'dik il-kelma jaraf lilu nnifsu. Il-Bibja ma tistax tiġi monopolizzata u lanqas ristretta għal xi gruppi magħżulin, għax hija l-ktieb tal-poplu tal-mulej li fis-smigħ tiegħu jgħaddi mit-tixrid l-hawn u l-hemm u mill-qsim għall-għaqda. L-importanza tal-omelija. Ir-raj qabel xejn għandu r-responsabbiltà kbira li jfisser u jagħti lil kulħadd il-faċilità li jifhem l-Iskrittura mqazza. Għalhekk l-omelija għandha karattru kważi sagramentali, jgħidilna l-Papa. Huwa jwissi kontra pritki spontanji u biex ma ntawrux iktar milli hemm bżonn b'omeliji ta' min jaħseb li jaf kollox jew argumenti barranin għas-suġġett. Pjuttost jissuġġerixxi li jintuża lingwaġġ sempliċi u f'postu. Għal ħafna nies din hija l-unika okkażjoni li għandhom biex jiltaqgħu mal-ġmiel tal-kelma ta' Alla u jifhmu r-rabta tagħha mal-ħajja ta' kuljum. L-Iskrittura mqazza u s-sagramenti. Il-Papa jinqeda bix-xena tad-dera tal-irxoxt lid-dixxipli ta' Emmaus biex juri dik li sejħilha ir-rabta fundamentali bejn l-Iskrittura mqazza u l-Ewkaristija. Billi l-Iskrittura dejjem titkellem dwar Kristu, bija nistgħu nemmnu li l-mewt u l-qawmin tiegħu mhumiex ħaġa tal-mitoloġija imma tal-istorja u jinsabu fil-qalba tal-fidi tad-dixxipli tiegħu. Meta s-sagramenti jsibu l-kelma ta' Alla tintroduċihom u ddawwalhom, jidhru iżjed ċari bħala destinazzjoni ta' mixja
fejn Kristu nnifsu jiftaħ il-moħħ u l-qalb tagħna biex narfu l-azzjoni salvifika tiegħu. Ir-rwol tal-Ispirtu Santu. Ir-rwol tal-Ispirtu Santu fl-Iskrittura mqazza hu fundamentali. Mingħajr l-azzjoni tiegħu dejjem jibqa' riskju għoli li nibqgħu magħluqin fit-test sagru waħdu, u dan jagħmel eħfef l-interpretazzjoni fundamentalista li jeħtieġ inżommu bogħod minnha biex ma nitradixxux il-karattru ispirat, dinamiku u spiritwali li għandu t-test imqaddis. U l-Ispirtu Santu li jibdel l-Iskrittura mqazza f'kelma ħajja ta' Alla li tingħax u tiġi mgħoddija fil-fidi tal-poplu qaddis tiegħu. Il-Papa jistedinna ma nidraw qatt iżejjed il-kelma ta' Alla, imma nittrejqu biha biex niskopru u ngħixu b'mod profond ir-relazzjoni tagħna ma' Alla u ma' ħutna. Il-prattika tal-ħnina. Il-Papa jalaq l-ittra apostolika tiegħu billi jfisser dik li huwa sejjaħ l-ikbar sfida li għandna f'ħajjitna. Jiġifieri li nagħtu widen għall-Iskrittura mqazza biex nipprattikaw il-ħniena. Il-kelma ta' Alla kapaċi tiftħilna għajnejna biex tenna noħorġu mill-individwaliżmu li jaqta' n-nifs u jħallina vojta, waqt li tiftħilna beraħ it-triq qudiemna biex naqsmu u nkunu solidali mal-oħrajn. L-ittra tagħlaq b'referenza għal Madonna li timxi magħna fit-triq biex nilqgħu il-kelma ta' Alla. Tallimna il-ferħ ta' dawk li jagħtu widen għall-kelma u jħarsuha.